L-isforzi ta' pajjiżna waslu biex fis-summit li sar is-Sibt issir referenza għas-sitwazzjoni fil-Libja. Il-Prim Ministru Malti Joseph Muscat appella lil mexxejja tal-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea għal dialogu politiku b'urġenza favur l-unità fost il-poplu Libjan. Matul is-summit ġiet diskussa wkoll is-sitwazzjoni fl-Ukrajina fejn ġlied ma jaqta' xejn minn April sal-lum ħalla madwar 2600 persuna mejta. Il-President Ukren Petro Poroshenko stqarr li l-Ukrajina qiegħda wisgħet ta' xahar l bogħod minn gwerra mar-Russja. B'reazzjoni għas-sitwazzjoni fl-Ukrajina, l-Unjoni Ewropea tat ultimatum lir-Russja. Ir-Russja ngħatat ġimgħa ċans biex twaqqaf il-ġlied fl-Ukrajina jew inkella taffaċċja sanzjonijiet ġodda. Il-kapijiet tal-Istati membri fl-Unjoni Ewropea ddiskutew ukoll l-instabilità fl-Iraq u fis-Sirja. Fuq nota aktar pożittiva, huma laqgħu l-ftehim għal waqfien mill-ġlied f'Gaza mill-ħuq taħt l-awspiċi tal-awtoritajiet Eġizzjani u ħeġġu lill-partijiet sabiex josservawh. Fit-tmiem is-summit li sar is-Sibt fi Brussell, il-Kunsill Ewropew qabel li għandu jsir summit b'urġenza f'Ottubru. Is-summit li mistenni jsir fl-Italja fuq suġġeriment tal-Gvern Taljan mistenni jitratta tkabbir ekonomiku u x-xogħol. Dan għaliex l-Unjoni Ewropea hija mħassba dwar id-djufija fil-mod kif qed tirpilja l-ekonomija fit-28 pajjiż membru. Fil-fatt stħarriġ li sar riċentement juri kif partikolarment fiż-żona euro l-inflazzjoni hija baxxa ħafna filwaqt li kompla jiżdied in-numru ta' nies qiegħda. Dawn il-kwistjonijiet mistennija jkunu diskussi fis-summit Ottubru u fil-ħarifa ser isir summit ieħor 18 il-pajjiż membru fiż-żona euro.